Cinderella se tkun qed tingħata ħajja ġdida mill-koreografa Joanne Casabene permezz tal-ballet klassiku u l-mużika oriġinali u maġika ta' Sergej Prokofjev. L-ispettaklu teatrali huwa dwar l-istorja ta' tfajla bl-isem ta' Cinderella li tkun trattata ħażin mill-mara ta' missiera u żewġ ħuta bniet ta' rispett. F'din il-ħrafa ta' tfal Cinderella toħlom li tattendi l-ballu li fih il-prinċep li tisib il-mara ta' ħajtu sabiex jiżżewwiġha. Ma Miriam News Casabene li hu wkoll id-direttur artistiku qalet li l-ispettaklu se jkun fih bosta sorpriżi. L-istorja tagħna ħanoħduha f'epoka differenti, ġifieri maħniex ħanaraw il-Cinderella fit-tradizzjoni fi 17-il seklu, ma ħanaqbżu ftit snin il-qoddim u l-istorja ħażvolġi ruħha fl-1920. Ġifieri epoka sabiħa ħafna, għandek il-Belle Époque li jeda fil-qawwa tagħha. U fuq din it-tema żviluppajna ovvjament kemm ix-xenografija, l-kostumi, spettaklu ġifieri viżiv, kemm mill-ambitu ta' xenografija u koreografija, u mbagħad ovvjament il-kostumi li ħajsebħu il-palk kollu. U anke jkun hemm xi siltiet tat-tepp, ma rridx ngħid ħafna għax ċertu elementi jridu nżommu naqra ta' sorpriża ta' fint għandna ħajkun hemm udjenza il-teatru ħajkun mimlini sara nixtiequ nżommu dawk naqra sigriti ta' fint il-bello della diretta. Il-producer ta' Cinderella, Giulio De Maria Casabene, qalet li l-cast jikkonsisti f'140 artist u artista. Ix-xogħol tagħna minn aspett ta' produzzjoni beda madwar sena ilu. Jiena min-naħa tiegħi ħadsib iktar il-loġistika, l-aspett amministrattiv tal-produzzjoni, ma' tim kbir li għandna dedikati ħafna li qed jaħdmu lejn din il-produzzjoni, jiġifieri ivalna ħafna xhur nistennew issa fl-aħħar din fit-teatru kulħadd eċitat ħafna biex nibdew u wasalna wkoll naslu wkoll għall-ewwel performance nhar il-ġimgħa. Il-produzzjoni se tkun tinkludi taħlita ta' żeffina professjonisti, ex-studenti u studenti mid-Dance Conservatoire ta' Joanne Casabene. Dan l-ispettaklu se jsir fit-tmiem il-ġimgħa li ġejja fit-Teatru Manuel.